Fil-futur qrib se jibda x-xogħol fuq il-proġett ta' riġenerazzjoni fi Pjazza Santa Margherita f'Sta' Sannat. Mifruxa fuq madwar 4,000 metru kwadru, il-pjazza se tara xogħol fuq pavimentar ġdid, l-introduzzjoni ta' culverts għall-ilma tax-xita u bdil fis-servizzi tal-ilma, tad-dawl u tad-drenaġġ. Pavimentar se jikkonsisti f'bankina ta' madwar it-suntir, bankina ta' fejn joqogħdu r-residenti u dwar ġodda fil-pjazza u fit-toroq tal-madwar. F'konferenza tal-aħbarijiet, il-perit Edward Cherry spjega li fil-qofol tal-proġett hemm ir-residenti. Se nużaw materjali li rriċerkajna dwarhom li użajna fi pjazzat oħrajn qabel, però anki materjali oħrajn li ma ntużawx qabel, u bekk se nbidlu kompletament dan l-ispazju minn wieħed illi llum kollu asfalt għal wieħed illi se jkun kollu pavimentat. Il-Ministru għal-Għawdex Clint Camilleri qal li b'dan il-proġett se jkompli jsir investiment fl-infrastruttura ġdida u moderna biex din il-pjazza toffri spazji miftuħa għan-nies tal-lokal u t-turisti li jżuruha. Il-Ministeru għal-Għawdex ser ikun qiegħed jiffinanzja sabiex isir anzi t-tisbieħ ta' din il-pjazza u ser nkunu qegħdin naraw li wara l-proċess tal-procurement, il-proċess amministrattiv, ix-xogħol ikun jista' jibda jitkompla u jispiċċa. U nemmen li kif qegħdin nagħmlu fi pjazzi oħrajn madwar Għawdex se nkunu qegħdin nagħtu dera ġdida lil dawn il-pjazzezz li huma iċ-ċentru tal-irħula tagħna.